مبات الاول وحده اللي اسمه كانت تازون اور بوينت يعني هنا ماكينه الكاتاليست هاي اشاليه يا دحقه في الوجه كبيره هذيك ذاك هو ماني ميكر نسكوب تاع اليونيفرسيتا تشيرتي اللي مويش اليونيفرسيتا ما عرفنا فاري تورا بات من هنا بدا يمر لورا الافاري وصلت باش بوجيت بريكلو بروجرام طيب li għalija mhuwiex ma waqgħetx id-dinja assolutament, jiddispjaċini iktar għall-telespettatur mill-li għalija, għalija ma waqgħetx id-dinja, jien għandi affett oħra x'nagħmel kif rajt inbitter, diġà talbuni biex nagħmel programm fuq stazzjonijiet oħra, jekk irrid ġifieri. Jiena issa nara, oh, jien issa nara, fimni jiena għandi 64, pensjonant. Fimni, ħafna bħali spiċċaw fuq it-tsuntir jew nippassiġġa bil-kerb, jiena qed ngħix ħajja komda. Però jiena lest inċedi dik il-ħajja komda, u daw nista' nagħmelha ċara, lest inċedi din il-ħajja komda, minħabba li nemmen li pajjiżi għandu jista' jkollu bżonn. Hekk il-PBS xi darba jagħtuna raġuni. Huma ma qal ma tawna xejn. Il-PBS ma qalulna xejn li batunna qed tispjaċina li l-programm tagħkom is not shortlisted for this year's schedule, jiġifieri. Ħaġa li jagħmluha diġà sena l-oħra. Alright, ma kontx nafa. U l-karrotta kienet li offrew l-programm ieħor li kien mal-tarti, ovvjament għax għar-raġunijiet tagħhom. Li jiena nemmen l-ewwel waħda jien mhix impjegat tagħhom jekk titoffri l-programm trid tikkonsultani l-ewwel. Ma billi dar illum dika spiċċjata li jien. Consultation. Li tbieħ il-passaport, li tbieħ iċ-ċittadinanza Maltija għall-flus, għall-flus hija tal-mistħija. Laqqas hekk ikunu qed immutu bil-ġuħ ma nagħmlu ħaġa bħal di, aħseb wara. Biex jiġu xi erba' pampaluni hawnhekk niblulhom torrijiet mogħla li se jfottu l-ambjent assolutament, jiena l-PBS qatt ma kelli relazzjoni tajba magħhom. Qatt. U jekk irdu jkunu onesti, naħseb anke l-biċċa l-kbira tal-contributors. Dawn nies li jismgħuk ħażin iktar ma tihom prodotta iktar jismgħuk ħażin, mhux issa dejjem minn dejjem. You know, ma diffiċli taħdem magħhom ħafna. Meta li ġu għal-ħlas, manni xal-fejna, iddu ġivietna li kiena sissa kull maħallas, kull maħalsuni ta' Deċembru, ta' sena l-oħra, għanzi naqqas nija, issa għax għabek jgħet sena unqof sissa għedin sena. L-imbidel u li fi żmien l-amministrazzjoni l-oħra kienet xi sitxu biex titħallas u bħafna ġlied. Issa kienet laħqet sena unqof biex titħallas, għax m'għandhomx flus. Daw l-istess nies li nofqulek 80,000 euro f'kot għal-ira l-osko li mantużax. L-istess nies li sena wara l-oħra jarmu balla liri fl-okjużawa biex fl-edukazzjoni kif inhu d-dmir tagħhom li jagħmlu, jarmu balla liri fl-Eurovision li ma qed itina assolutament xejn ħloq forsi daħħal fil-buċċa xi flus il-xi ħadd ma nafx li forsi jinnaf għandu xi kuntatti, ma nafx, m'għandix dejja. Irid tkun hemm xi raġuni, però raġuni li huwa ta' ġi tal-pajjiż ma teżistix. Jiena li l-PBS jiena nemmen li hemm bżonn bidla radikali. Hemm bżonn bidla mill-qiegħ, mhux fil-PBS biss, hemm bżonn bidla radikali fl-imħuħ, fil-mentalità. Fil-fatt jiena ngħid li hawn bżonn rivoluzzjoni tal-imħuħ. Però l-PBS għandu bżonn tindifa radikali għax infimni jiena mhux qed ngħid hekk għax m'għandix naħdem magħhom dajja fuq daqsi li jiena kemm il-darba morti werza u ngħajjet hemm ġew. Ma nistħix ngħidhom dal-affarijiet u min irid jisfidani, ma kemm is-CEO tissa kemm jiena li hija ġifieri. Dikinar li t-nej li batu li mimux li l-production house li waqqafu l-program għatlu r-rizenja jekk inti raġel. Diġa għamlu gvas għadek għaz bdej taħseb wara sa' sen-oħra s-sadku. U ta' qablu ma kienx aħjar minnu, għanzi jina ħat pjaċir li nbidel u xej ma kont bentent banton għattart. Assolutament, u najdu l-kwitx ġibli mandi. Għat ma kienet tajba, għajd l-kħagħu jgħamel oħra, provat kellu ma jkellmekx. Jina għatna li kisra għafru bħafu l-program. Id-deċizjoni, it-tihet taħt Anton Attardi u taħt John Bandi? Skont Anton, skont John Bandi, it-tihet taħt Anton Attardi. Skont John Bandi, skont John Bandi, għallina dina ġibt feja kompli, ħeċ nistan għamed, ħatlu il-rezenja jekk kint raġel, imma mux raġel, ħeċ jekk raġel kien jirrezenja, imma u Malta mill-popolazzjoni kollha tal-irġiel, u ħed bissa u raġel, un-certa mara, u jisima mar-rin farruġa.